with us, dachte Sally, palset out im Bikia, footbina, kolut mia, im salab, Sali Maria Fagunia Titniet Bitbatia Titbeka Fu Jesu Shlilul is yet nipki, is dalil komidin bi. Ali shintom ulitkom, tans min alayim bedin. Iva nipki, shinarakom, lilil libni matridush. Tip awil bot ule. Matters ush. With us, dachte Salib, jo folla illi eda, dit was han. Bil mi beda tabina il mahbu with a tahti salib lein bina itcha sata Seu adorata Shin minna tara mifru In muslilul is yet nipki Is dalil komidin bin Ali shintom ulitkom Tant min alayim bedin Iva nipki shinarakom Lilil libni matridush Tipa wilbot ule maters ush In mush lilu lizyet nipki Istalil komidin bin Ali shintom ulitkom Tant min alayim bedin Iva nipki shinarakom Lilil libni matridush Tipa wilbot ule maters ush Via Matris Il mixja malom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu. Amen. Marija minnaħa tagħha beqgħet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruha. Fl-Evanġelji Marija hija ppreżentata lilna bħala l-ħarrisa tal-memorja ta' Alla, mamul bniedem. Marija hija dik li tħares lejn il-misteru ta' Kristu bil-ħarsa ta' omm. Bil-ħarsa ta' dik
li fija tnislet il-ħajja. Mhux biex iżomm għalija bħalli kieku xi proprjetà esklusiva tagħha. Imma biex twellida u tagħtiha lid-dinja. Biex twassala ħalli tikber, timmatura, tkuni, u tilħaq il-milja tagħha biex minna nikzbu il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Għalhekk flimkien ma' dinhom għażiża ser nagħmlu mixja li matula ser inħarsu lejn il-misteru ta' Kristu mill-għajnejn tagħha. U fil-waqt li magħha interqu matul it-tifkiriet eżis ta' ħajja ta' ħajjet Kristu ejjew ukoll inħalluha tħares lejn il-ħajja tagħna l-istess ħarsa tagħhom. Inħalluha tinfet il-kitan għoljien li nibnu madwarna biex nipproteġu ruħna. Inħalluha tinfet għax nafu li nistgħu nafdawha. Nafu li hi ma trix tkisser imma tnaddaf u tkejji biex l-Ispirtu tagħha jibni. Nafu li hi ma tiġix għandna biex tidrob imma biex iddewwina. Iddew il-memorja tagħna. Tnadda fil-feriti tal-passat bil-melk tal-ħnina tal-la li jiva. Se jaħraqna u jdarrasna għax jikxef il-feriti li tal-limna naħbu tajjeb biex ninsewhom. Imma feriti li fl-istess kien huma mdennija u baqgħu inixxu. Il-ħnina tal-la li tikxef il-feriti tagħna biex tfejjaqhom u troddilna il-ħelsien veru. Għalhekk ejjew ma' Marija nimxu din il-mixja li tlaqqana mas-seba' duluri tagħha sabiex bħalma dawk is-sjuf li nifdu lir-ruħha saru għajn ta' salvazzjoni għad-dinja kollha. Hekk ukoll aħna naqdu d-batijiet tagħna ma' dawk ta' bina Ġesù u tagħha wieqfa taħt is-salib. Biex hekk titkompla fina l-fidwa tad-dinja u niksbu l-qawwa li nixdu għal dik il-ħajja li ħarġet mill-mewt biex tiksbilna il-ħajja mill-ġdid. L-ewwel dulur. Il-profezija ta' Xmun fil-preżentazzjoni ta' Ġesù. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb. Marmela fit-tempju mqanqal mill-Ispirtu u xħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesù biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u għalqgħu fuq dirajħ. Birek lil Alla u qal: issa osit, tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-slim skont kelmtek, għaliex għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li jintħejjejt għall-popli kollha. Dawl biex idawwel il-ġnus u l-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikhom u qal lill-ommu Marija: ara, dan se jġib il-waqa' u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li jmeruh. U inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Għal Marija u Giuseppi dik l-għodwa kienet waħda speċjali. Minkejja l-komplikazzjonijiet kollha u t-taqtih ta' qalb sakemm twieled Ġesù, qalbhom kienet mimlija bil-ferħ tal-miġja ta' dik it-tarbija fil-ħajja tagħhom. Għalkemm forsi kienu għadhom ma jistgħux jifhmu eżatt kif, b'xi mod ieħor jafu li dan il-ferħ tagħhom ma kienx għalihom biss, imma d-dinja kollha. Dan kienu diġà esperjenzawh meta r-rajja nvadew f'nofs tal-lejl il-post fejn twieled Ġesù. Semmawhom ir-rakkonti tagħhom dwar l-Anġlu li derilhom u qalilhom tibżawx. U lat kbir ta' tajja tas-sema li ssieħbu magħhom biex ifaħru lil Alla. Fil-ferħ ta' Xmun fit-tempju x'kien ħadd tarbija f'idejh komplitt ikkonfermalhom dan. Imma żgur li meta reġgħu lura lejn il-Galilea fil-belt tagħhom ta' Nazzaret, dik it-tifkira sabiħa fil-memorja ta' Marija
baqgħet immarkata bit-tħabbira li għamlilha dak ix-xwejjaħ u bil-mistoqsijiet u d-dieqa li din ġabet magħha. Marija, fil-ħajja kull ferħ ikollu marka ta' niket u kull niket ikollu xrara ta' ferħ. Għalhekk nofrulek it-tifkiriet kollha tagħna. Għamel jkunu għalina mhux biss maħżen ta' memorji, imma wkoll riżorsa u għajn ta' tiġdid fil-preżent. Fil-mumenti ta' tiġrib, meta bħal donnu ma jkun jidher ebda dawl, għamel it-tifkiriet isbieħ ikunu għalina ran tal-għena bla tmim. U weda li jidlam mandux l-aħħar kelma. U fil-mumenti tajjena għamel li qalbna ma tinħakimx u ma tal-jena xruħa mill-lena veru li jista' jinkiseb biss bil-mewt u l-qawmin ta' ibnek. Għal kull invokazzjoni inwiġbu fakkarna fil-fedeltà ta' Alla Marija. Meta bħal donna ma nkunux nistgħu nieħdu r-ruħ. Fakkarna fil-fedeltà ta' Alla Marija. Fil-momenti li fihom il-ħelu u l-mor tal-ħajja jitħaltu. Fakkarna fil-fedeltà ta' Alla Marija. Meta l-qtih il-qalb nessina li huwa possibbli li jkollna il-ferħ. Fakkarna fil-fedeltà ta' Alla Marija. Meta nkunu aljenati għaddejjin minn ħaġa għall-oħra. Fakkarna fil-fedeltà ta' Alla Marija. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina la daħalniex fi tiġrib isteħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Bħal fost qabak tala lumija masura il-ġisem bla ruħ fuqomu mitfuħ.
tini dulur. Marija, Giuseppi u t-tarbija ġessu jaħarbu lejn l-Eġittu. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Meta telqu il-Maġi, der Anġlu tal-Mulej f'ħolma lil Giuseppi u qallu: Qum, qum miegħek lit-tifel u l-ommu u waħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien, għax Erodu se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Giuseppi qam ħamijaw lit-tifel u l-ommu bil-lejl u telaq lejn l-Eġittu. U baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi. Biex hekk isseħħ dak li kien qal il-Mulej permezz tal-profeta meta qal: Mill-Eġittu sejjaħt lill-ibni. Għall-familja mqazza, kemm nies jgħixu maħruba madwar id-dinja minħabba gwerer u konflitti. Il-bogħod minn darhom minħabba qaks u diżastri naturali. Kemm nies jisfgħu mkeċċija u mhux milquha. Kemm tifkir tkoloħ li wieħed ikun jixtieq jinsa u ma jkunx jista'. Imma wkoll tifkirijiet ta' nies li jkunu ħallew jew intilfu fi triq. Kemm vjaġġi twal u riskjużi, imma wkoll kemm ħarbiet li jispiċċaw ħażin u tagħmiet diżappuntati. Marija, fejja l-memorja ta' min jgħix maħrub u wkoll ta' dawk li jilqgħu lill-maħrubin. Fejja l-mod ta' kif inħarsu lejn il-maħrub, biex nibdew inħarsu lejk mhux aktar bħala għadu imma bħala bniedem xbija ta' Alla, biljed bħalna li jgħix. Għamil il-imħabba tagħna tfejja l-ġerħat ta' traċedja umana u tos-solitudni, imma wkoll turihom xi ħaġa mill-imħabba inkundizzjonata tal-Missier li dejjem jilqa bidejk miftuħa u jħaddan il-lulidu kollha. Għal kull invokazzjoni inwiġbu itlob għalina. Marija, faraġ tal-iżiljati, itlob għalina. Marija, ken tal-maħrubin, itlob għalina. Marija, gwida fil-vjaġġ, itlob għalina. Marija, omm it-triq, itlob għalina. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iseħħlisna mid-dinja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tembin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. L-folla ċaħditu mal-ħatja salbitu reġanda l-ġdid reġanda ħalftit. It-tielet drur. Marija titlef lil-bina Ġesù. Wara tliet ijiem ta' dulur issibu fit-tempju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara tliet ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-alliema. Jismagħhom u jistaqsihom. U kull min semmaw baqa' mistaġeb bid-dejn u t-tweġibiet tiegħu. Kif rawh instamtu u ommu qaltlu: Ibni, dan għaliex għamiltinna hekk? Ara missierek u jien konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma. U għalilhom: Għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda kliemu ma femuhx. L-adolosċenza. Dak l-istadju fil-ħajja tal-bniedem li fih jibda jiskopri qawwiet ġodda. Emozzjonijiet ġodda. Fil-waqt li ftit jibda jiskopri u jifhem iktar minnu u x'inhu l-post tiegħu fid-dinja. X'inhi l-missjoni tiegħu fil-ħajja. Kemm avventuri jkunu marbutin ma' żmien tal-adolosċenza. Imma wkoll kemm uġieħ u taqtih. Bħal donnu dak tal-farfett illi jisar biex joħroġ mill-fosqa. U fl-aħħar ikun jista' jtir. Però xi minn daqqiet f'dan il-proċess nisfgħu wkoll feruti b'mod speċjali minn vuċijiet u kliem li jintqallilna u li jidbu ġewwa fina hekk li jkissruna u jżommuna lura. Vuċijiet antiki li għax ma femux minn aħna, għax ma rfux biżejjed l-individualità tagħna bħala persuni, mod konxju jew bl-ħsieb ta' xejn, għamlulna u għadhom jagħmlulna l-ħsara. Marija, inti wkoll kellek tgħaddi minn din it-taqtija biex tagħti l-wisa lill-ibnek li jkun dak li hu? Ġarrab l-ansjetà li din iġġib magħha b'mod speċjali u d-dima żlied li ma nifhmuhomx. Għalik u għal Giuseppi it-telfa fit-tempju imma wkoll il-ħajja moħbija kollha ta' Nazzaret kienet mistoqsija u misteru li kontinwament joħroġ mill-kontroll tagħkom biex tikber f'dak li hu tassew. L-Iben t'Alla magħmul bniedem. Nitolbuk, ħabbibna ma dawk il-vuċijiet jidwu ġewwa fina li jkissruna. Għamel li fost il-kakofonija tal-ilħna nisimgħu il-leħen għażiż tal-Missier se jkilna bisimna biex il-ħin kollu jgħidilna kunu eżisti. U miegħu nitolbuk ukoll tħares u tipproteġi l-misteru ta' min aħna biex jasal għal-milija tiegħu. Għal-kull talba jinwieġbu, ħarishom int, Marija. Npoġġulek quddiemek it-tfal l-aktar dawk li huma mitluqin għal rihom. Ħarishom int, Marija. Npoġġulek quddiemek l-adolosċenti, mod speċjali dawk li qed iħossuhom mitlufin. Ħarishom int, Marija. Npoġġulek quddiemek iż-żgħażagħ huma u jieħdu f'idejhom ir-responsabilità ta' ħajjithom. U ħarishom int, Marija. Npoġġulek quddiemek dawk li qed ibatu l-konsegwenzi tal-għażliet ħżina tagħhom. Ħarishom int, Marija. Missierna li inti fis-smewwiet
jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib isteħlisna mid-dinni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesù. Qaddisa Marija mallat l-opalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesù. Qaddisa Marija mallat l-opalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesù. Qaddisa Marija mallat l-opalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesù. Qaddisa Marija mallat l-opalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesù. Qaddisa Marija mallat l-opalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesù. Qaddisa Marija mallat l-opalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesù. Qaddisa Marija mallat l-opalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesù. Qaddisa Marija mallat l-opalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesù. Qaddisa Marija mallat l-opalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesù. Qaddisa Marija mallat l-opalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Fil-fjur taż-żożija mal-brasu mimlija u l-lum hekk kull fdal ta' kull ideal. Ir-raba dulur. Metija tiltaqa ma bina Ġesù ġor is-salib fit-triq tal-Kalvarju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Huma u sejrin bih, qabdu wieħed jismu Xmun minn Ċireni li kien ġej lura mir-raba u għabbewh bis-salib biex iġorru wara Ġesù. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warajh, postom kien hemm nisa li bdew iħabtu fuq sidirhom u jibkuh. Ma Ġesù dar lejhom u qalilhom, issa ġa Ġerusalemm, mhux lilli ibku, iżda ibku lilkom infuskom u lill-uliedkom. Għax araw, qed jiġi żmien meta jgħidu, kieni ja dik li m'għandix tfal, kieni l-ġuf li qatt ma wilet u s-sider li qatt ma redda. Imbagħad jibdew jgħidu lill-muntanji, aqgħu fuqna u lill-uliet, ordmuna, għax jekk dan kollu qegħdin jagħmluh li tzokk meta għadu waħdar. Mela x'se jsir minnu meta jinxef. Minkejja l-privileġġ kbir li mess lil Xmun il-Ċirinew? Li jerfa' imqar għal ftit kien is-salib li minnu ksibna l-fidwa? Għalih dak li kien moment ta' umiljazzjoni. Ġi obbligat jerfa' s-salib ta' wieħed ikkundannat għall-mewt. Mewta li għallut kienet meqjusa bħala saħta. Xmun jisfa umiljat bil-madmat tal-jasar, tal-ħakma barranija. U dawk in-nisa wkoll ifakruna fil-poplu li kollu jġarrab dan kollu u bħal donnu mitluf u ma jista' jagħmel xejn.
Marija. Imla bl-imħabba tiegħek il-ħofor li jħallu fina l-umiljazzjonijiet. L-umiljazzjoni li nġarbu meta ħaddieħor iwaqqana ż-żuffiet. Meta jisfurzana naġixxu kontra rieda tagħna. Jew ikollna noqogħdu għal affarijiet li ma rriduhomx. L-umiljazzjoni tat-telfa u tal-falliment ta' meta ma nirnexxux jew naqgħu aċċajt. L-umiljazzjoni li tferi mhux biss il-gburija tagħna imma wkoll bħal donnu tipprova tneżżana mid-dinjità tagħna. Hekk li nkunu nixtiequ nilħmew. Tħallinix fil-ġenb ta' triq nibku mitlufin. Għamel li jidmuħ tagħna ma jkunx biss ta' mistkija imma wkoll ta' maħfra u fejqan. Għal kull talba jinbiġbu imxi magħna int Marija. Meta triq tal-ħajja nsebuha wisq iqibsa. Imxi magħna int Marija. Meta niġu imwaqqajn aċċajt minħabba l-fidi tagħna f'ibnek. Imxi magħna int Marija. Meta nġarbu l-falliment u l-waqa. Imxi magħna int Marija. Meta nħossuna tellifa quddiem id-dinja. Imxi magħna int Marija. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minhom ħati għalina li daħalniex fi tiġrib isteħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u mmalla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u mmalla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u mmalla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u mmalla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u mmalla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u mmalla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u mmalla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u mmalla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u mmalla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u mmalla tlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Immi li ħabbitu ma qalba rassitu xtaqitu għal ftit ġoġu famil ġdid. Il-ħames dulur. Marija tara li l-bina Ġesu jiġi msallab mas-salib warat li t-sijat tal-agonija jmut. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu
Oħto ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesù lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: Hawn hi ommok. Min dak il-ħin id-dixxiplu ħadha għandu. Minkejja l-preżenza kollha faraġġ tal-omm Aziża u tal-ħbieb, fuq il-Golgota tidher fl-aqwa tagħha kemm kienet ikkumplikata r-rabta ta' Ġesù mal-poplu tiegħu. Is-suldati kienu hemm, jirrappreżentaw it-tiranija tal-ħakkim, lest li jaqret u joqtol. Basta l-awtorità tiegħu ma tiġix medda. Il-mexxejja tal-poplu jibqgħu sal-aħħar ma jilqgħux bħala l-mibgħut tagħna. Kemm għax ma qabilx mal-idea tagħhom ta' kif kellu jkun il-Messija, u kif ukoll għax l-imġieba u t-talim tiegħu kien qiegħed iġalhom iħossuhom skomdi. U ma ġembu wieħed mill-ħatja. Fid-disperazzjoni tiegħu quddiem dak li jagħmel minn ħajtu, jibqa' sal-aħħar ma jaċċettax ir-responsabilità tiegħu u jipprova jitfaħħa fuq ħadd ieħor. Kultant, anke r-rabta tagħna mal-poplu tagħna li hu l-Knisja tkun waħda komplikata. Kemm weġat antiki u għal raġuni jew oħra donnhom ma jistgħu jfiqu b'xejn. Kemm weġat ikkawżati minn konflitti u skandli llum. Marija, saf il-mod ta' kif inħarsu lejn il-Knisja biex nitalmu narawha kif jara ibnek, l-arusa tiegħu, sabiħa bla teba, bla tikmix, bla għajb u b'xejn minn dan, imma qaddisa u bla dmaqdir minn ħadd. Għallimna narawha bħala il-familja tagħna fuq l-art, li fija l-imħabba trid telep kull ostaklu u tfarraġ il-qlub maqsuma. Fuq kollox, għamel li nifqu nitkellmu mill-Knisja bħala xi ħaġa l-barra minna, barranija lina, imma nħarsu lejha minn ġewwa fija, bħala dik li lilha nappartjenu. Nesperjenzawha kif ġarrabta int meta stennejt wieqfa taħt is-salib biex bik flimkien ma' Ġwanni, ibnek iwaqqaf il-Knisja. Għal kull talba jinwieġbu, omm il-Knisja ismana. Iqaf mar-rajja kollha tal-Knisja sabiex il-qalb tagħhom tkun tassew tixbaħ lil dik tar-rajj tajjeb. Omm il-Knisja ismana. Ikkura il-weġat qodba fi ħdan il-Knisja kemm weġat pubbliċi u kif ukoll dawk mistura fil-qlub. Omm il-Knisja ismana. Dewwi l-feriti tal-firda fi ħdan il-poplu ta' Alla. Omm il-Knisja ismana. Ħajkunu l-komunitajiet tagħna postijiet fejn kulħadd iħossu mill-qugħ u maħbub. Omm il-Knisja ismana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minhom ħati għalina la daħalniex fi tiġrib isteħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u mmalla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u mmalla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u mmalla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u mmalla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u mmalla tlopalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tembin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tembin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tembin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tembin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tembin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fiskit tal-hemm tagħha jinfiret minn maħħa il-ġisem għajjin jistenna l-qawmin. Is-sitt tlur. Marija tirċievi l-ġisem mejjet ta' bina Ġesu. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ġesu reġa' għajjat għajta kbira u ratt ruħu. U ara, il-purtira mata santwarju ċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art teżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu qamu ħafna iċsma ta' qaddisin li kienu mietu, li ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmien tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lill-bosta nies. Iċ-ċenturjun u dawk li kienu miegħu qassa ta' Ġesu kif raw l-art titeżes u jiġri dan kollu mtlew bil-biża' li ma bħalu qalu dan kien tassew bin Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa jħarsu mill-bogħod dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilija. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija omm Ġagbu u Giuseppi u omm ulied Zebedew. X'kien sar fil-għaxija ġi raġel għani minn Arimatija jismu Giuseppi, li hu wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Mar għand Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Aqbad lill-ibnek il-waħdini Isaak u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offriħ b'sagrifiċċju. Hekk ħassita Marija bi Kristu fiħdana fuq l-għolja tal-Kalvarju. Għalkemm Isaak ġi meħlus għax alla rtjur il-fidi ta' missieru Abraham? Min-naħa tagħha bina ma ġiex meħlus minkejja l-fidi kbira tagħha. U issa bil-ġisem mejjet ta' bina f'ħoġora bin-niket illi jaqsam lill-qalba itrid tibqa' temmen u tibqa' tissieħeb bir-rieda kollha tagħha mal-offerta ta' bina. Marija. Kemm drabi quddiem il-ħajja inħossu lill-fidi tagħna mitiswinna għalxejn. Kemm drabi ma nkunux nistgħu nifhmu dak li Alla qiegħed jitlob u jwettaq. Kemm drabi inleħnu l-istess karba għalfejn ta' ibnek li żgur beqgħet tidwi f'qalbek. Meta l-fidi tagħna tiġi pruvata quddiem il-ġrajja ta' ħajjitna. U niġu mitluba noffru il-ħolm tagħna, il-pjanijiet tagħna, ir-rieda tagħna, ħajjitna stess. Għamel il-fidi tagħna ma tiġix nieqsa, imma tibqa' tisforza u timbotta biex tagħti kollox sal-aħħar. Għal kull supplika jinwieġbu, idħol għalina int, Marija. Fil-mumenti ta' dlam u taqtih il-qalb, idħol għalina int, Marija. Fis-sijat mudlama. Idħol għalina int, Marija. Meta ma nifmux ir-rieda ta' Alla għalina. Idħol għalina int, Marija. Meta il-fidi tagħna tkun ippruvata.
Idħol għalina int, Marija. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fi t-ġrib is-seħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija u mallat l-opalina mit-imbin, issaw fissija tal-mewtan għammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija u mallat l-opalina mit-imbin, issaw fissija tal-mewtan għammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija u mallat l-opalina mit-imbin, issaw fissija tal-mewtan għammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija u mallat l-opalina mit-imbin, issaw fissija tal-mewtan għammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija u mallat l-opalina mit-imbin, issaw fissija tal-mewtan għammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija u mallat l-opalina mit-imbin, issaw fissija tal-mewtan għammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija u mallat l-opalina mit-imbin, issaw fissija tal-mewtan għammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija u mallat l-opalina mit-imbin, issaw fissija tal-mewtan għammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija u mallat l-opalina mit-imbin, issaw fissija tal-mewtan għammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija u mallat l-opalina mit-imbin, issaw fissija tal-mewtan għammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. U għed il-kalma. U għed id-dalma. Immi baqgħet hemm imbik ma bilhemm. Is-seba' dulur. Marija tassisti għad-difna ta' bina Ġesu. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wara dan, Giuseppi minn Arimatija li kien disċiplu ta' Ġesu, bil-moħbi għax kien jibża mill-lut, maru talab lil Pilatu biex jieħu il-ġisem ta' Ġesu. Pilatu ħallih u hu ġi u ħa il-ġisem tiegħu. Ġi wkoll Nikodemu dak li qabel kien mar għan Ġesu bil-lejl. U ġib miegħu taħlita ta' morr u sabbara tiżen xi mit libra. Dawn it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesu u kebbewh fil-faxex tal-għażel bil-fwieħa kif soltu jagħmlu l-lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm għedu lil Ġesu għax kien jum mitħejjija għall-lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Il-mewt hija l-misteru l-kbir tal-ħajja tal-bniedem. Il-limitu per eċċellenza. Hemm mistoqsijiet li jqumu quddiem il-misteru tal-mewt. Hemm niket marbut mal-mewt. Li f'mument jew ieħor, b'mod jew ieħor, ikollna nġarbuh. Hemm firda u solitudni li tinħoloq bil-mewt. Hemm ukoll il-biża' mill-aħtar naturali quddiem il-mewt personali tagħna. U għalhekk il-mewt ma timmarkax biss it-tmim, imma timmarka l-ħajja kollha tagħna. Hemm mewt li ngħixuha kuljum. Hemm ħolm li jmut f'qalbna qabel ma jkun twielet. Hemm ħeġġa
it-intefa frott l-apatija li taħkimna minħabba it-tiġrib tal-ħajja. Iktar ma jgerbu s-snin, hemm telfiet li kolna nġarbu. Nuqqas ta' saħħa, ġufija fiżika u mentali. Imma hemm ukoll tama li biha jekk tiġli ngħixu din il-mewt. Tama li minn banda la tiddispra u mill-banda l-oħra lanqas tipprova taħraba. Jew tevita għal kollox bħalli kieku hija barka li l-bniedem jgħix għal dejjem fuq l-art. Marija. Meta l-mewt fid-diversi forom tagħha tkun qed taħkem il-qalb u l-ksibijiet tagħna erġa' poġġi fina din it-tama. Għatina sem mit-tama tiegħek quddiem il-qabar magħluq ta' ibnek Ġesù. Tama li ma tippruvax telimina il-mewt għal kollox, imma tama li tmur li hemm il-mewt u tasal għal ħajja. Għal kull supplika inwiġbu u rina li inti omna. Lilna li nibku u nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. U rina li inti omna. Meta nħossuna mejtin fina nfusna. U rina li inti omna. Meta t-telfa tal-eżies tagħna tafas fuqna. U rina li inti omna. Fis-sija tal-mewt tagħna. U rina li inti omna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina la daħalniex fi tiġrib isteħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u Malla tlobħalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u Malla tlobħalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u Malla tlobħalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u Malla tlobħalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u Malla tlobħalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u Malla tlobħalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u Malla tlobħalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u Malla tlobħalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u Malla tlobħalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Qaddisa Marija u Malla tlobħalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Slim għalik Sultana, Omm tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li lek ingħidu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnejdu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament il-Ġesù frott imbierek tal-ġuftijak u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum
أحفرنا دنوبيتنا بحال ما نغفرو المنو هاتي علينا ولا دهنيش في تجريب ازدهلسنا بالدني أمن سلم عليك ماريا بالغراتسة مملية المولاي ميك مبيركا انت فوسط النساء مبيرك الفروت تلجو فتياك جسو قديسة ماريا مالا تلبالينا متنبين إسا وفي السياة الموتانا أمن غلوريا للمسير وللبان وللسبيرتو السانتو إفكين في البدو إسا وديم ويبقال ديم تديم أمن الارويح تالبورغاتوريو مسيرنا اللي انت في سماويه تتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون لتتنتك في السماء اكدا في الارض خبزنا كل يوم اتينا اللوم افرنا ذنوبيتنا بل ما نغفر من وهاتي علينا لا دهنيش في تجريب ازدهلسنا بالدني امين سلم عليك ماريا بالغراتسيا مملية المليميك مبيركا انت في وسط النساء مبيرك الفروت تلجو فتياك جسو قديسة ماريا مالا تلب علينا متنبين اسا اوفيسيا تالموتانا امين أتيوم ملي المسيح تديم الدول تديم يدليلهم يستيهو في سلهم أمن لتانية للماريا الدولاراتا ملي هنينا ملي هنينا كريستو هنينا كريستو هنينا ملي هنينا ملي هنينا كريستو إسمانا كريستو إسمانا كريستو والآي التالبتانا كريستو والآي التالبتانا بسير أترن الله ابن الله لفديت للدنيا هنا لينا سبيرتو اديس الله هنا لينا ترينيتا اديسا الله ويهت هنا لينا ام اتسا ماريا ام الله اتلا بالينا ام اتسا شبا تشبيبيت اتلا بالينا ام لمسالب اتلا بالينا ام ام نكتا اتلا بالينا أم إم بكية إتلو بالينا أم تتنيت إتلو بالينا أم إم وجة إتلو بالينا أم أباندوناتا إتلو بالينا أم ديزولاتا إتلو بالينا أم لكتار ألبك سودا إتلو بالينا أم إم جاربا بدوية إتلو بالينا أم مفنية بالنكت إتلو بالينا أم منفودة بالسيف إتلو بالينا أم إمسالبة في القلب تيك إتلو بالينا أم لجربت الموت تايبنك إتلو بالينا أم تدلوري إتلو بالينا حميمة تتنيت إتلو بالينا عين تدموخ إتلو بالينا بحر تمرار إتلو بالينا كامب تتربولاتسيوني إتلو بالينا كترا تدباتية إتلو بالينا ميرا تالسبر إتلو بالينا بلاتا تفدلتا إتلو بالينا رميديو في التحويت إتلو بالينا فرخ تالمنكتين إتلو بالينا أركة تالمتلوئين إتلو بالينا كنت الابندوناتي إتلو بالينا تركة المحقورين إتلو بالينا ربيها تداوك لما يمنوش إتلو بالينا فرش تداوك بألبوم سودا إتلو بالينا دوة المرضى إتلو بالينا عينونة البزية إتلو بالينا صحة الضيفين إتلو بالينا بروتتريتش تداوك ليت عبدو إتلو بالينا بورت تداوك اللي جاربو الأرقى إتلو بالينا ديك السكة التمبستي إتلو بالينا سيهبة تالمنكتين إتلو بالينا رفوجيو عالداوك ليو كوربو إتلو بالينا بزات الأريئة إتلو بالينا موديلا المارتري إتلو بالينا تزور تالفديلي إتلو بالينا داولا الكونفسوري إتلو بالينا جاورة تالفيرجني إتلو بالينا فرج تالرمول إتلو بالينا فر تالقدسين كلها إتلو بالينا سلطان تالقدية تيك إتلو بالينا قديسة ماريا لهات ما يستا يكون بحالك إتلو بالينا إتلو بالينا فيرجن الأكتر منكتا بش يكون يسخو إنا داك لودنا كريستو نطلبو أول في الباسيون تيك سكونت البروفيتسية تشمون سيف تانيكت نفت القلب
l-iktar kelwa tal-glorjuża l-imqazza Verġni Marija, om tiegħek, għatilina li qed niċċelebraw it-tifkira tas-seba' duluri tagħha. Li niksbu il-frott kieni tal-passjoni tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. O Marija, om wis maħbuba tagħna, int li toqgħod rib is-lagħleb tagħna għal ma bqajt ħdejn is-salib ta' Ġesu, qawwi l-fidi tagħna sabiex, anke jekk mifluġa bid-dulur, nżommu fissa il-ħarsa tagħna fuq il-wiċċ ta' Kristu, li fih fit-tbatija estrema tas-salib deret l-imħabba kbira u safja ta' Alla. Om tat-tama tagħna, għatina l-għajnejn tiegħek biex lilin mid-batija u l-mewt naraw id-dawl tal-qawmien. Għatina l-qalb tiegħek biex nkomplu anke fil-mument tal-prova inħobbu u naqdu. O Marija Santissima, sittna tas-salib, itlob għalina. Amen. Nidem b'saħħtu li jaqa' kuljum ma' brieda qawwija kuljum jerġa' jqum. Jien naf nidem tajjeb li jitneb kuljum ma' brieda qawwija jqum bla ma jdum. Saħħa tal-nidem moħbija ġofih x'in jaħseb li hija long terġa' tiġi. Is-saħħa mir-rieda u r-rieda bla tmiem sultana tal-biża, sultana taż-żmien. Ruħ tiegħi imnikta jisamel il-qalb u hekk qatt ħossok totor iftakar fit-tar.